wara li ġimagħtejn ilu rejtu s-sodisfazzjon tagħkom għal-ftuħ tal-iskejjel mill-ġdid din il-ġimgħa u kontu anke involuti fid-diskussjonijiet. X'inbidel biex issa qegħdin turu dan in-nuqqas ta' sodisfazzjon? Finalment ma nbidel xejn, kull ma ġara huwa li aħna qegħdin naraw li filwaqt li l-iskejjel hemm meħtieġa li nimxu mal-protokolli, hemm meħtieġa li ovvjament il-miżuri jittieħdu kollha u dak li ħankun qegħdin nagħmlu qed nenfasizzawhom. Irridu naraw li l-kumplament tal-poplu Malti għawdex u l-gvern jenfasizzaw kollha ħtieġa li bħala poplu nimxu wkoll ma' dawn il-miżuri. Din sforz anke tal-protokolli adottati anke bil-rieda tal-gvern dal-iskejjel, le? Iva, bla dubju, però l-protokoll ħareġ tard ukoll, ġbirdu ngħiduh li protokoll ħareġ 4 ġimgħat ilu, u ovvjament f'dawn l-4 ġimgħat iridu jsiru xogħol kbir fl-iskejjel u xogħol kbir għamluh l-edukaturi prinċipalment. Però biex inkunu ċari, taqblu intom bħala mjuti ma' dan il-ftuħ? Aħna meta l-gvern ippospona il-ftuħ b'ġimgħa, għadna konna ċari li aħna naqblu li dan il-posponiment huwa neċessarju anke bl-staggering biex naraw li l-iskejjel huma preparati. L-iskejjel huma preparati biex nhar it-tnejn biex nhar l-erba' li ġej l-istudenti jidħlu fl-iskejjel b'mod staggerjat imma huma preparati grazzi għall-ħidma kollha saret mill-edukaturi.